dessa design-se na ilob de del porcessione tradizionale tal bambin fil-hamrum il-fundator tal-mużew San George Preka. One News kellem superior tal-mużew traħġdejtu Santa Lucia, Nila Kwalina, li għal kif l-ewwel qaddis Malti rid juri lin-nies il-misteru tal-event tal-lasar bniedem u spjega kif saret l-ewwel porċessjoni. Kiet ta' malajr, ma għaż bambin ma kellhom tal-qis li jridu, isselfu wieħed mingħand xi patrid Franġiskani u dak iż-żmien bil-weraq tal-palm bim kellu xi xemat jew dawl jew fanali u daru mat-toroq tal-ħamrun. Aquarina spiega kif it-tradizzjoni komplet tikber fejn kabdet issir barra minn xtutna. Minn hemmhekk baqgħet tikber f'kull raħal f'kull fejn hemm mużew anki fejn ma jkunx hemm, jiġifieri saret tradizzjoni sabiħa. Minħabba l-pandemija tal-COVID-19 din il-purċessjoni mhux se tkun qed issir. Minkejja l-limitazzjonijiet Aquarina qal kif matul dan iż-żmien ta' festi il-mużew xorta kien miftuħ għat-tfal. Fin-novena l-kbar ġew hawnhekk u kellna programm varjat. Ta' talb, ta' talim, propju fuq is-sabieħ u l-importanza tal-miliet. Maż-żgħar dis-sena għamilniha b'distanza soċjali fiżika mhux ta' 2 metri imma permezz tat-teknoloġija għamilna ċelebrazzjonijiet anki online.